Għaliex l-investitur Malti jippreferi jinvesti isma ta' kumpaniji lokali ikkwotati fuq il-borża ta' Malta u mhux isma ta' kumpaniji internazzjonali? Naħseb ir-raġuni ewlenija hija l-fatt li investitur jaf aktar fuq il-kumpaniji kwotati fuq il-borża ta' Malta. Ġifieri mingħajr ma nsemmu smijiet, ħafna minn daw il-kumpaniji jew inkunu qegħdin nużaw is-servizzi tagħhom. Allura aħna klijenti tagħhom, jew jekk m'aħniex klijenti tagħhom, inkunu qed insegwu iktar l-andament kemm finanzjarju tagħhom imma permezz ta' ħbarijiet li joħorġu minn żmien għal żmien jekk din dawn il-kumpaniji jkunu pereżempju qed joffru servizzi ġodda, prodotti ġodda, jekk ikunu qed jespandu forsi f'setturi oħra jew anke barra minn Malta. U allura l-investitur iħossu aktar komdu li investi fis-suq lokali. U rrid ngħid li din mhux xi ħaġa għal Malta biss, imma normalment ċittadini ta' pajjiż dejjem ħajkunu jafu aktar fuq il-kumpaniji tagħhom milli fuq kumpaniji li huma ħafna l-bogħod minn dak il-pajjiż. Ovvjament hemm ukoll l-aspett illi investitur barra li jkun aktar informat billi kif nafu il-borża ta' Malta tkun qed tħabbar kuljum il-prezzijiet tal-andament fis-suq. Immanka il-kumpaniji huma obbligati jekk huma kwotati fuq il-borża ta' Malta joħorġu aħna ngħidulhom company announcements, jiġifieri aħbarijiet li l-kumpaniji bil-liġi iridu joħorġu għall-azzjonisti manka għall-assuq in ġenerali. Dawn l-aħbarijiet huma diversi, jiġifieri jekk pereżempju kull sitt xhur il-kumpanija titħabbar ir-reżultati tagħha u tħabbarhom fuq il-website tal-Borża ta' Malta. Jekk tkun qed tagħmel xi negozju ġdid li jista' jkollu impatt jew pożittiv jew negattiv fuq l-andament tan-negozju. Għandek il-vantaġġ ukoll jekk inti azzjonist f'kumpanija lokali tista' tattendi l-laqgħat annwali ġenerali illi jsiru għall-azzjonisti għal min ikun investa. U hemmhekk inti tkun tista' ssaqsi d-domandi lid-diretturi illi jkun qed imexxu l-kumpanija fejn taqbel, fejn ma taqbilx, jew informazzjoni li forsi ma tkunx hija daqshekk ċara mid-dokumenti li joħorġu. Allura hemm ħafna vantaġġi li l-investitur iħossu iktar viċin dik il-kumpanija. Għandek l-aspett ukoll min-naħa ta' ukoll ta' taxxa. Il-fatt li min jinvesti fis-suq lokali, fl-isħma tas-suq lokali, it-taxxa, il-qliq fuq it-taxxa, il-qliq fuq l-investiment huwa bla taxxa. Mentri jekk wieħed jinvesti fis-swieq internazzjonali, isħma diretti, allura hemmhekk inti tiddikjara t-taxxa fil-karta tat-taxxa tiegħek u tħallas it-taxxa skont ir-rata tad-dħul tiegħek. Ovvjament hemm it-taxxa fuq id-dividends anke fuq il-bonds, fuq ix-shares lokali, fuq l-isma lokali, imma kif qatt fuq il-kapital, fuq il-liħ kapitali m'hemmx taxxa li wieħed irid iħallas. U allura dak huwa vantaġġ. Imma naħseb primarjament l-investitur lokali iħossu aktar komdu għax jaf aktar fuq il-kumpaniji lokali u allura iħossu iktar komdu illi jinvesti fis-swieq lokali u minkejja illi aħna niffurmaw parti minn dinja globali, naħseb ukoll l-isma lokali wieħed jirrelata xi jkun qed jiġri f'dawk il-kumpaniji aktar mis-suq lokali b'eċċezzjonijiet fejn għandek kumpaniji illi jistgħu jiġu affettwati u jiġu affettwati minn l-andament ekonomiku ta' pajjiżi oħra, partikolarment jekk ikunu esposti għas-suq internazzjonali jew inkella fis-sitwazzjoni tagħhom lokali jistgħu jkunu esposti minn aspetti ekonomiċi li jaffettwaw lill-pajjiż u mbagħad ukoll jaffettwa lill-kumpaniji. Imma naħseb primarjament l-investitur iħossu aktar komdu għaliex aktar għandu informazzjoni illi hija aċċessibbli għalih.